Ġesu kien ukoll refuġjat li ħarab fit-tfixxija li minn Erodi li skont il-ġrajja semma l-Twel Sultan ħassu medet huwa li provit ċef fil-mantil maġi bera jfittex li joqtol it-trabi kollha s-subien tal-qas minn sentejn u li allura potenzjalment setgħu kien dan is-sultan. Ġesu flimkien ma' Ġuseppe u Marija ħarbu lejn l-Eġittu biex ħarbu din il-persekuzzjoni. Illum lin-nies li jkunu ħarbu minn pajjiżhom ħabba ċirkustanzi simili ngħidulhom immigranti regolari. U jekk insibu li għandhom raġuni valida għal xiex ħarbu minn pajjiżhom u marru ieħor illegalment ngħidulhom refuġjati. Fid-dinja tal-lum ukoll ħafna nies jippruvaw jaħarbu diversi ċirkustanzi koroħ li jkollhom f'pajjiżhom. Wieħed jifhem li ma nistgħux inħallu li din is-sistema tkun laxka żejjed għax il-problemi tad-dinja ma nistgħux insolvuhom aħna. U jiġġielna bħal dgħajsa li biex issalva n-nies li jerqu minn dgħajsa oħra tanti tabba li tereq hi wkoll. Fil-verità, ftit huma n-nies madwar id-dinja li għandhom poter kbir biżżejjed biex jagħmlu differenza kbira fil-kwistjonijiet li minħabba fihom persuni jkollhom jitilqu minn pajjiżhom, għax il-problemi li nduru kemm induru nsibu li għandhom l-erq tagħhom fid-dnub huma kbar ħafna. Imma il-biċċa tagħna qed nagħmluha sew, nirrikonoxxu li dak seta' kien Ġesu u dawn huma ħutna bnedmin li ħafna minnhom huma ġenwini u ħarbu sitwazzjonijiet li aħna konna nippruvaw naħarbu wkoll kieku konna fihom. Jella dan ikun dak li nħossu. U kieku dawn in-nies ma jiġu sfruttati bil-kondizzjonijiet iżjena tax-xogħol li jispiċċaw jaħdmu fihom. U hekk dawk li jiġu hawn biex itejbu ħajjithom wara li ħarġu minn pajjiż li fih kienu qed iħossuhom fil-perikli u sfruttati minħabba x-xeħħa u l-inġustizzi ma jħossuhomx li daħlu f'pajjiż ieħor li fih iħossuhom fil-perikli u sfruttati minħabba x-xeħħa u l-inġustizzi u jgħidu dan għaliex għax dawn insara.